Fil-katekiżi tagħna llum SSTA se nkompli nitkellem magħkom dwar it-tema tas-salvazzjoni illi hekk dal-aħħar ġimgħat qiegħed nirrifletti fuqha. Inħoss li hija tema ħafna importanti għaliex hija fil-qalba tal-fidi biblika, hija fil-qalba tal-fidi nisranija, hija fil-qalba ta' dak li jagħmilna Knisja, hija fil-qalba ta' dak li l-bniedem qiegħed ifittex fil-ħajja tiegħu. U nixtieqek nagħmel mixja pass pass issa sa fejn wasanna u nfakkar il dawk illi tilfu xi waħda minn daw il-katekiżijiet għax importanti li dil-mixja tkun sieħa, mhux wieħed jaqbad ħaġa waħda x'inkella ma jifhimx il-proċess kollu li qed nitkellmu dwaru, inħeġġitkom sabiex anke issibu mod kif takkwistaw kopji ta' daw il-katekiżijiet u anke tissimgħuhom. U jekk hemm bżonn iktar minn darba, nħoss li huwa suġġett li għandna bżonn napprofonduh. Kif nagħmel dejjem nagħtikom diversi kwotazzjonijiet bibliċi u nħeġġitkom ħafna li da ma jkunux affarijiet li nisimgħuhom u jibqgħu għaddejjin fuq l-rjus imma iġġibu l-Bibja ħdejkom, timmarkawha, tieħdu nota. Xi drabi aħna uħud minna daqsxejn ħażenin fejn tidħol il-kelma t'Alla. Nisimgħu u nħallu kollox għaddej. Però irridu nitgħallmu li dak li nisimgħu prezzjuż li jmiss mal-kelma t'Alla. U allura inħazzuh, nieħdu nota tiegħu, niftakru fih, immorru lura lih, hekk il-ħajja spiritwali tagħna tikber, timbena, mibnija dejjem fuq il-kelma. U tlaqt SSTA din il-mixja li qed nagħmlu fuq is-salvazzjoni billi tkellimt dwar x'inhuma s-sorsi tal-verità dwar is-salvazzjoni tal-bniedem u rajna li huma l-awtorità tal-kelma t'Alla u t-tradizzjoni qaddisa tal-Knisja. U tlaqna billi rajna is-sitwazzjoni kif inhi. U biex naraw is-sitwazzjoni tal-bniedem tal-umanità kif inhi, il-punt ta' tluq tagħna kien Alla nnifsu illi jurina u il-verità kif inhi. Imbagħad rajna x'inhi dil-verità li jurina li l-umanità kollha tinsab f'dak li nsejħulu dnub. Rajna kif id-dnub jimmanifesta ruħu f'diversi dnubiet. Rajna wkoll kif fl-aħħar ta' żminijiet id-dnub se jerfa' aktar rasu. Tkellimna wkoll dwar kif il-qalb hija tron ta' dnub. Imbagħad ħanna ftit fid-dettall ukoll biex nifhmu eżattament x'inhu dnub. U tkellimna wkoll x'inhuma l-konsegwenzi ta' dnub. Wara li rajna s-sitwazzjoni kif hija, imbagħad rajna huwa kif Alla huwa dak li iwieġeb għal din is-sitwazzjoni tal-bniedem. Li huwa Alla f'kelma waħda li jieħu l-inizjattiva. U din l-inizjattiva ssib il-qofol tagħha fl-istorja kollha fil-pjan tas-salvazzjoni kif insibuh fil-kelma t'Alla, imma l-qofol tiegħu isib f'Sidna Ġesu Kristu. U rajna kif Ġesu bil-passjoni l-mewt u l-qawmin tiegħu neħħa id-dnub u tana l-maħfra ta' dnub. Rajna mbagħad li Ġesu mhux biss irid ineħħi d-dnub u jaħfru imma jrid jagħmilna ħolqien ġdid. Konna wasalna hawnhekk. Illum sejrin naraw ma' bubin tiegħi il-fatt li dak li jimmotiva lil Alla biex wieġeb għal dis-sitwazzjoni ta' dnub fil-ħajja tal-umanità kienet il-ħniena tiegħu. Il-ħniena tiegħu. San Pawl SSTA fl-ittra tiegħu r-Rumani jagħmel stqarrija li hija qawwija ħafna jgħid Alla ħalla l-kulħadd fid-dnub biex jagħmel ħniena ma' kulħadd. Mela l-ħniena t'Alla hija dik li timmotiva lil Alla biex għamel dak li għamel f'Ġesu Kristu biex lilna salvana. Alla kif jirreaġixxi lejn id-dnub tal-bniedem biħniena. Jirreaġixxi lejn id-dnub tal-bniedem biħniena u dan irridu nifhmuh però fil-kuntest ta' dak li spjegajt anke fil-katekeżijiet ta' qabel li Alla huwa ġust ukoll. Li Alla dnub tagħna li Alla huwa ħanin f'kelma waħda ma jfissirx li Alla għala għajnejh għad-dnub tal-bniedem u jgħid qisu ma ġara xejn.
Isu jitħassar l-bniedem jala għajn waħda u wejja nibdew mill-ġdid isu ma ġara xejn, le. Alla mhux jala għajnejh għad-dnub tal-bniedem, Alla tant fetaħ għajnejh għad-dnub tal-umanità. Illi Kristu kif spjegajtu mhux ħanoqgħod nirrepeti dak li jett fl-aħħar katekeżijiet u stess ħal kastik tad-dnub tagħna fuq is-salib. U stess tabba bil-konsegwenzi tad-dnub tagħna. U stess u nikkwota l-San Pawl it-tieni tiegħu l-Korintin kapitlu 5 vers 21 sar dnub għalina. Mela l-ħnina talla mhijiex mifruda mill-ġustizzja talla. Imma Alla fl-imħabba tiegħu biex ngħidu hekk id-dilja madnub u fih innifsu billi kien Ġesu li ħal konsegwenzi ta' dnub tiegħu ta' dnub tiegħek. Għax Alla dnub ma jistax iħalla ħaddej u raġuni sempliċi l-qdusija tiegħu il-qdusija ta' Alla tirreaġixxi għal ħażin tal-bniedem. Alla xuwa perfett. Il-ġustizzja tiegħu hija l-istess qdusija tiegħu. U din ix-xrara tal-ġustizzja ta' Alla tinsab anke fil-qlub tagħna l-bnedmin li maħluqin fi ġbija ta' Alla li huwa ġust. Aħna fina għandna dan is-sens ta' ġustizzja. Ma jistax ikun il-ħażen jibqa' dejjem inħossuha li mhix fair, mhix ġust li il-ħażen irrenja, il-ħażen isaltan, illi min jagħmel il-ħażin ma jiġix imwiddeb, ma jiġix imwissi. Inħossuha fil-qalb tagħna u din hija ġejja mill-fatt li aħna maħluqa fi ġbija ta' Alla li huwa ġust. Imma rajna illi hekk Alla biex ngħidu hekk il-ġustizzja tiegħu huwa liben li tiġi manifestata fih. U l-ġustizzja ta' Alla hija dejjem miż-żewġa l-ħnina ta' Alla. Dawn ma jinfirdux, eżisti. Spjegaj diġà kif anka b'mod popolari, sempliċi, id-devozzjoni ta' żminijietna nistgħu ngħidu li hija devozzjoni tal-ħnina divina. Anka meta Ġesu juri dil-kurunella tal-ħnina divina Santa Faustina, juriela fil-background tal-ġustizzja ta' Alla. U naraw li anka l-ħnina divina, talba tal-ħnina divina, hija fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u d-dinja kollha. Fil-passjoni naraw il-ġustizzja tal-Alla sistij. Il-dnub Alla biex ngħidlek jikkastikah. Imma l-kastik ibagħtih Ġesu biex ma mbagħtuhx aħna. Biex aħna nieħdu l-ħnina. Dejjem jekk niftħu qalbna beraħ imqar fl-aħħar mument tal-eżistenza tagħna. Allura l-ħnien eżisti naraw li kif sejt Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, aħna nistgħu naraw il-Alla kompletament minn din il-lenti tal-ħniena tiegħu. Il-ħniena tal-Alla ma kienx ħaniduhak fil-bidu tal-ħolqien, fil-bidu kienet imħabba. Imma meta l-imħabba tiltaqa' mad-dnub, mal-miżerja, mad-djufija, mal-fraġilità tal-bniedem, dik l-imħabba issir ħniena. Dik l-imħabba issir ħniena. Fil-kelma tal-Alla, fit-testament il-qadim, nsibu żewġ espressjoni differenti għal-ħniena li jindikaw ġiex movimenti differenti. Waħda tindikak li Alla huwa ħanin għax hu ħanin. U l-oħra li Alla jħen minħabba l-miżerja tal-bniedem. Ġifieri waħda tindika moviment intern fiħdan il-qalb ta' Ġesu nnifsu li hu ħanin ma jistax ma jħenx. Mela għandna aspett tal-ħniena li jitkellem dwar il-karattru ta' Alla. Li jitkellem dwar Alla minnu. L-isem ta' Alla huwa ħniena. Għalinna l-Papa Benedettu 16, irribadija l-Papa Franġisku, enfasizza trement fil-pontifikat tiegħu il-qaddis Papa San Ġwan Pawlu Tini. Alla u l-karattru tiegħu u ħanin. Mela l-ħniena titkellem dwar il-karattru ta' Alla. U l-ħniena titkellem ukoll dwar Alla meta jħares lejn il-bniedem. Mhux biss ta' xi ħanin imma lix is-sitwazzjoni tad-dnub tal-bniedem tevoka il-ħniena ta' Alla.
U żisti meta tkellmu mill-ħnina Alla x'drabi tiskandalizzana fil-ħajja tagħna. Meta naraw il-mulej kemm fl-estremitajiet kapaċi jkun ħanin. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu illi hija l-qaddisa tal-ħnina għalkemm ħafna jassoċjawha ma' triq ċkejkna, però min jifhem u ara sew mu speċjali ktib storja ta' ruħ. Hemm speċjali l-manuskritt B, però anka il-bidu il-mod kif tiftaħ hija storja ta' ruħ din il-qaddisa għalk li personalment nħobba ħafna, nħossa vera qrib tiegħi u uħti fl-ispirtu. Titkanta l-ħnina Alla. Wieħed fehem illi setet tkun ċkejkna u tgħixi triq ċkejkna għaliex Alla u ħanin u kienet tgħid Alla biex ikun ġust miegħi ma jistax ma jkunx ħanin għax Alla biex ikun ġust miegħi irid jara li jien persuna dajfa. Persuna li fija mill-ġibda li nidnub mela Alla jħares lejja mhux bħala bniedem perfett li dineb. Alla jħares lejja fil-ġustizzja tiegħu bħala bniedem dajjef miġbut lejn id-dnub illi waqaf din il-ġibda u f'did jufija tiegħu. Ġifieri tgħid Alla meta jħares lejja jarani minn ġewwa u lura jiena nista' nafdah mhux li mħallef li qed hemm biex jiġġudikani u jkissirni, imma għaliex huwa ġust jaf u jieħu f'konsiderazzjoni wkoll id-jufija tiegħi. U allura quddiem il-ħnina Alla jistgħidilna li dak li aħna rridu nagħmlu u hawnhekk fejn forsi aħna nisbaljaw b'tiegħi. Hija li nafdaw il-ħnina Alla, risposta tal-bniedem quddiem il-ħnina Alla tkun il-fiduċja bla limiti fil-ħnina li Alla għandu għalina. Għalhekk fid-devozzjoni tal-ħnina Divina Sisti Ġesu kien talab il-Santa Fawstina biex jinkitbu il-kliem Ġesu jiena nafda fik. Għax mhux biżżejjed li nemnu li Alla ħanin, iridu nafdaw fil-ħniena tiegħu. Biex forsi hekk tikkonvinċina din kemm kbira din-ħniena tal-għalina nixtieq nagħtikom 3 siltiet minn San Pawl. L-ewwel waħda hija mill-kitba li huwa jikteb il-Titu kapitlu 3 minn vrus 4 sa 6 mela litra lil Titu chapter 3 minn vrus 4 sa 6 u nħeġġiġkom anka tieħdu nota tagħhom. San Pawl jikteb hekk. Iżda meta feġġet it-tiba ta' Alla, Salvatur tagħna, u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u tiġdid tal-Ispirtu Santu, mhux minħabba l-opri tajba li stajna għamilna aħna, iżda minħabba il-ħnina tiegħu. Kemm sabiħa. Ħa nispjegawha ftit. Iżda meta feġġet it-tiba ta' Alla, meta feġġet fl-inkarnazzjoni ta' Kristu. Il-miliet, il-ġrajja tal-inkarnazzjoni hija kollha ħniena. Kristu nnifsu jsir il-ħniena Alla inkarnata, l-ħniena Alla li tinkarna fil-persuna ta' Ġesu Kristu. U din hija kollha t-tieba ta' Alla. Daw l-attributi ta' Alla, il-ħniena, l-imħabba, l-ħlowa, t-tjubija tiegħu huma faċċati differenti tal-personalità tal-karattru ta' Alla. Salvatur tagħna. U l-imħabba tiegħu għall-bnedmin araw hekk dan Alla li fl-imħabba tiegħu se jintervjeni għall-bniedem. U salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid għall-mamudija qed u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu. U hawnhekk ġejja l-bomba. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna minn aħna. Iżda minħabba l-ħniena tiegħu ħbieb hawnhekk fejn aħna rridu naqtfu u nifhmu li Alla lilna salvana mhux għax aħna tajbin u jistħoqilna, mhux għax nagħmlu l-opri ta' karità allura is-salvazzjoni tiegħna qisu b'xi reward, le bil-maqlub. Is-salvazzjoni għatijinna brigal, free, gratuit tal-ħnina tiegħu
indipendentament mill-opri tagħna. Dik jagħtijinna hu s-salvazzjoni. Ovvjament, kif sejri naraw programm il-qudiem, meta aħna naċċettaw din is-salvazzjoni, irridu nagħmlu l-opri tal-knina, l-opri tal-karità. Eżisti, aħna maħniex salvati minħabba l-opri tal-ħniena, imma ma nsalvawx minħajrhom. Il-kawża li qed nitkellem minn hawnhekk. Il-kawża tas-salvazzjoni mhijiex għax jiena nagħmel xi ħaġa tajba. Il-Mulej salvani mhux għax jien nagħmel xi ħaġa tajba, isalvani fil-ħniena tiegħu. U meta jien naċċetta din is-salvazzjoni, imbattina nesprimija iva fl-opri. Il-fidi tissarraf fil-emil, kif naraw l-qudiem jgħidilna anke San Ġagbu. Pero diżi tkun ċara, ġifri jina Alla ma jsalvanix għax jina nitlob, għaliex jina nħobb, għax jina nejn, għax jina nagħmel it-tajjeb, għax jina evangelizza, għax jina nikatekizza, għax jina nxandar il-Ġesu, għax jina mur il-missjoni, għax jina nejn nitfall fl-orfanotrofi, għax jina mur nara l-anzjani, għax jina nejn il-miżżewġin f'diffikultà. Le, isalvani biss fil-ħnina infinita tiegħu. Fl-ittra tiegħu l-Efesin, kapitlu 2, verus 4-5, mela Efesin, chapter 2, minn verses 4-5. Ek Pawlu jkompli daħħalna fil-qalba ta' dal-misteru taħna talla meta jgħid imma Alla għani fil-ħniena tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna aħna meta konna mejta minħabba fid-dnubietna tana ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu. Bi grazzja intom salvi. Kemm qawwija. Kemm qawwija. Nixtieq nerġa' naqra u nħalluha issammar il-qlub tagħna. Eżistiet il-kelma. Imma Alla għani fil-ħniena bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna. Meta aħna konna mejta minħabba fid-dnubietna. Tana ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu. Bi grazzja intom salvi. Hawnhekk San Pawli jiddeskrivi lil Alla bħala għani fil-ħniena. Minn hawnhekk ġejja anke t-tema tal-enċiklika ta' San Ġwan Pawlu t-tieni dwar il-ħniena talla Dives in Misericordia. Dives għani in fil-miserikordja ħnina. Alla li hu għani fil-ħnina jekk iridu jekk ikolna din l-immaġni ta' dan il-missier tagħna tas-sema. He's rich in mercy. Alla tagħna huwa Sinjur. Mhux Sinjur għax jippossedi d-dinja l-umanità, huwa Sinjur fil-ħniena. U tajjeb li anke aħna eżistina nagħmlu d-riflessjoni jekk aħna nixbħux il-missier tagħna tas-sema għaliex Ġesu darba qalilna kunu perfetti bħal mu missierkom li hu fis-smawiet. F'Salluqa naraw li din il-kunu perfetti ssir biex inkunu nista' ħniena, biex nuru ħniena bħalma juri ħniena Alla l-missier tagħna għaliex Alla l-perfezzjoni l-għana tiegħu hi fil-ħniena tiegħu. U tajjeb nistaqsu jiena għani fil-ħniena, jien perfett fil-ħniena, il-ħniena hi il-virtu li jikkaratterizzani, ir-relazzjoni ta' bejnietna iridu jkunu mibnija fuq il-ħniena li xulxin eżisti. Għax aħna bħal Alla illi affarijiet jibdew fil-imħabba, imma mbagħad inżibu dnub u djufija ta' xulxin, u dik l-imħabba trid issir ħniena, mhux kundanna, mhux ġudizzju, ħniena. Ħbib tiegħi. Iż-żwieġ jibda b'ħafna mħabba, però trid tkompli bil-ħniena ta' għaliex inti tibda tiltaqgħu titħabba bid-dnub bin-nuqqasijiet ta' martek u ta' żewġek. U jekk ma turix ħniena ma tistax tkompli dik ir-relazzjoni. Bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna, Pawlu qed jgħidek kemm hu kliem qawwi u bis-saħħa tal-imħabba kbira li ħabna araw l-imħabba li ssir ħniena. U Pawlu hawnhekk joħroġ kemm kbira din tal-għalina jgħid meta aħna konna mejta fid-dnubietna. Tagħna ħajja ġdida fil-imkien ma' Kristu, mhux wara l-indimna, mhux wara l-indbaħna, mhux wara li konvertejna, mhux wara li qerrejna, mhux wara li qedna sori, le
meta konna mejta minħabba fid-nubietna. Dan l-istess enfasi San Pawl jagħmlu fl-ittra tiegħu ir-Rumani, kapitlu 5, vers 8, Romans 5:8. Meta jgħid hekk, iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu meta lina. Aħna li konna għadna midinbin. Dinja kbira bibtijaj. Ġesu l-inna mitalina qabel ma d-nibnata. Mitalina qabel ma bis tlabniħ maħfira. Mitalina qabel ma bis meżistejna. Hija kbira, maħna jekk naħsbu fuqha kemm hija kbira, ġifieri immaġinak inti tmur fuq martek żewġek jew wiliedek tgħidulhom tweġġawni kemm tweġġawni jien se naħfirkom minn qabel. Diġà maħfura minn qabel. Għalli tfisser ta' il-mulej l-inna daqshekk ħabna. It is amazing jekk aħna neħtlu fil-qalba ta' daw il-veritajiet tal-kelma ta' Alla. Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu meta lina, aħna li konna għadna midinbin. Dan kollu fejn qed ngħidu għax ikun tant bibtijaj aħna is-salvazzjoni nibbażawha fuq aħna x'namlu aħna, x'niddeċidu aħna, it-tajjeb li nagħmlu aħna. Nerġa' ngħid dan għandu rol importanti u ħanitkellem propju fuq darba oħra. Imma fundamentalment irridu nitalmu u tkun ċara li s-salvazzjoni li Alla tana fi Kristu hi grazzja mogħtija b'xejn lill-bniedem irid jikkollabora magħha, irid jilqaħħa fil-fidi u irid jgħixha. Ġifieri ħanaraw dan f'katakezi oħra kilban min irid. Imma nixtaqta tkun ħafna ċara. Għaliex meta niġi hekk b'xi drabi niltaqa' man-nies one-to-one fiqrar nitkellmu ftit wara xi laqgħat, isna din il-verità x'kont se ngħid l-idea ma kont tkun żbaljata x'din mhix idea di verità. Il-verità li aħna kien hu li ħall pass lejna, kien hu li salvana fuq is-salib minn qabel aħna marsaqna lejh. Din issa tkun għadha mhix ċara. Inħoss li dejjem inġorru fina isni I have to earn God's salvation. Is-salvazzjoni irid nakkwista jien, is-salvazzjoni irid nimmerita jien. Isni kważi irid nagħmilha jien. Irrid inkun tajjeb biex Alla jħobbni. Mhijiex hekk bil-maqlub. Nerġa' ngħid dan ma jfissirx illi aħna ma nix nikkollaboraw ma' grazzja, ma nagħmlux il-parti tagħna, l-opri ta' karità, eċetera. Dan kollu rridu nagħmluh. Imma qed ngħid il-punt ta' tluq mhuwiex il-bniedem. Il-punt ta' tluq hija il-ħniena infinita tal-Alla għaliex daku il-karattru tiegħu. Alla ma jafx ma jħenx. Alla ma jafx ma jħenx. Kif darba qal Papa Franġisku naħseb waħda mill-kwotazzjonijiet li jibqa' magħruf għaliha, meta qal Alla qatt ma jgħajjaħ frinna huwa aħna li nejjew nitolbuh maħfra. Għax il-karattru tal-Alla hu li juri ħniena, il-karattru tal-Alla hu li juri mħabba. Allura jew nsibu ftit mument hekk fil-mixja tagħna. Għax ma nixtieqx li dan ikun biss tagħlim, ma nixtieq li jkun esperjenza. Esperjenza fil-fond ta' qalbna, mo speċjali minn qed iġor ċerta gild tal-passat tiegħu, minn qed iġor ċerta nuqqas, minn qed iġor ċerta anka forsi dnubiet li qatt ma qerrejt, forsi l-abort li wettaqt, forsi l-adulterju moħbi li għamilt, forsi l-korruzzjoni li kont fiha, forsi l-abbuż li wettaqt fuq ħaddieħor. Huma kollha nuqqasijiet u nuqqasijiet grafi ċertament illi wieħed se tagħmel forsi għadu jġor u min jaf affarijiet oħrajn il-bniedem jista' jkun ħawat fil-ħajja tiegħu u għadu jġor din il-gilt u taħseb li l-mulej jaħfirlek għax iddur lejħint, tirrealizza bil-maqlub għax dar lejku fil-ħnina tiegħu li inti tista' tdur lejh. U lura nixtieq illi hekk ikonna din il-ħarsa kontinwa ta' Ġesu fuqna. Ġesu l-Santa Faustina jgħidilha li fl-immaġni tal-ħnina divina l-ħarsa tiegħu hemmhekk hija l-istess ħarsa li huwa għandu minn fuq il-kurċifiss mis-salib għalina. Dak l-għajnej penetranti. Li Alla jħares lejk
mhux biex jgħidlek qed tagħmel ħażin, dik jgħidilna fil-kuxjenza tagħna. Imma biex jiftaħ il-kuxjenza u l-qalb tagħna għal ħnina tiegħu li ssir il-balzmu, issir id-duwa, issir il-fejqan għal dak il-gilt li inti lek iġġor snin twal fil-moħbi ħajtek kollha. Anke jekk ma ssibx il-forza biex inti tagħmel il-pass. Mhux minn hemm titlaq. Mill-pass li huwa għamellejk, li Ġesu għamellejna. Jalla eżistijej dil-konvinzjoni li s-salvazzjoni, il-maħfra hija frott totali tal-ħnina tal-lina, mhux għax jistħoq inna, mhux għax nimmeritawa, imma xija biss il-ħnina tiegħu, tant inżel f'qalbna li tikkonvertina, li tfejjaqna, li teħlisna, illi jekk verament ninnamraw ma' dan Ġesu għax konvinti minn din il-ħnina u l-imħabba li huwa għandu lejna.